Il-Gazzetta Malta Today żvelat kif il-proġett tal-housing f'Ħalluqa xpronat mill-Ministru Rodrigue Galdes kellu jiġi sospiż minħabba ħofra finanzjarja enormi dan brabta mal-kumpanija Malita, kumpanija tal-Gvern li bħalissa hija responsabbli propju mit-twettiq ta' proġetti tal-housing. L-accounts tal-istess Malita juru biċ-ċar illi l-kumpanija taħt ir-responsabbiltà politika ta' Galdes ħarġet 58 miljun euro illi kienet ġabet mill-European Investment Bank u issa jonqosha 60 miljun euro biex tlest il-proġett ta' Ħalluqa. Dwar dan kollu, Rodrigue Galdes baqa' fil-muta. Il-Malta Today tgħid li l-problemi għal Malita bdew fl-2017 meta bdiet twettaq dawn il-proġetti tal-binjiet tal-housing biex issa hemm diversi kumpaniji u operaturi varji li għadhom qed jistennew ħlasijiet għal xogħlijiet li diġà saru. Dan kollu riżultat ta' nuqqas ta' cash flow biex shareholders ma jirċevux id-dividends is-sena li għaddiet u hemm diversi kontratturi oħrajn li għadhom bil-pagamenti pendenti. Fil-frattemp iċ-chairperson Marlene Mizzi għaxtula rasa u Galdes poġġa lil Johan Farrugia iżda anki dan spiċċa reżenja minħabba l-ħofra finanzjarja li hemm fil-Malita u l-akkużi serji ta' intħil politiku. Minn dan kollu qed ibatu direttament in-nies illi sa issa għadhom qed jistennew flett ta' housing f'Ħalluqa. Intant matul din il-ġimgħa l-membri tal-Partit Nazzjonalista fil-PAC talbu għal investigazzjoni dwar il-Malita u l-intħil politiku ta' Galdes. Oriġinarjament il-Malita kienet twaffqet minn Gvern Nazzjonalista fl-2011 biex tiffinanzja l-proġett tad-daħla tal-Belt, proġett li kien suċċess minn kull aspett u li għadu jitgawda sal-lum. Iżda 6 snin wara il-Gvern għażel li jiddirezzjona lil Malita fis-settur tal-housing biex anki din il-kumpanija spiċċat imtebba b'allegazzjonijiet serjissimi.